Il-proġett Malti li għandu lan li jtejjeb l-immaniġjar tal-ilma fil-gżejjer u f'żoni kostali għadu kif ġie rikonoxxut mill-Unjin għall-Meditteran, għaqda influwenti li taqqat lill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea u dawk tal-Meditteran. Dan ir-rikonoxximent isaħħaħ l-importanza tal-proġett Malti fil-Meditteran u jagħmel aċċenn fuq il-potenzjal li proġett jisservi ta' mudell għal pajjiżi oħra fir-reġjun. Is-Segretarju Ġenerali tal-Unjin għall-Meditteran, faħħar bis-sħiħ il-ħidma ta' Malta f'dan il-qasam, fejn qal kif pajjiżna qed ikun ta' eżempju għal pajjiżi oħra, fejn jidħol l-immaniġjar tal-ilma u li dejjem ikun minn ta' quddiem f'din l-għaqda. Malta is playing an extremely important role as a role example of how to manage water resource, and actually the Life Integrated Project is a very good example of a country implementing a program in managing its river basin in a way that could be used by all the Union for the Mediterranean member states. Preżenti għall-logħta ta' dan ir-rikonoxximent f'Barċellona, il-Ministru għall-Enerġija u l-Ilma Joe Mizzi, flimkien mas-Segretarju Ġenerali, iddiskutew l-importanza tal-proġett Malti li mhux biss ser iservi għal Malta iżda wkoll għar-reġjun kollu kemmu. Qed jingħata rikonoxximent bħala mudell effettiv li jwassal għal titjib fil-kwalità tal-ilma waqt li jnaqqas ukoll il-konsum. Dan il-modell mbagħad jintuża u jiġi implementat f'pajjiżi oħrajn madwar il-Mediterran u anke wkoll fl-Ewropa. Fil-konferenza l-Ministru Mizzi qal ukoll kif dan ir-rikonoxximent jinkoraġġixxi iktar ħidma u kooperazzjoni reġjonali bejn l-istati membri kif ukoll il-ħolqien tal-Aġenda Reġjonali dwar l-ilma. Dan huwa l-ewwel proġett Malti li jingħata dan ir-rikonoxximent mal-Unjin għall-Meditteran u huwa wkoll proġett importanti li jista' jappoġġja l-iżvilupp tal-Aġenda fil-Mediterran fil-qasam tal-ilma. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.